Quddiem il-Maġistrat Edwina Grima nhar it-tnejn ser tibda l-kompilazzjoni dwar il-qtil ta' Matthew Zara illi kien heb f'jum Santa Marija tas-sena li għaddiet. B'dan il-qtil qegħdin jiġu akkużati Jason Gallia ta' 39 sena minn Birżebbuġa u Ronald Arry ta' 49 sena minn Raħal Ġdid. Matthew Zara nstab mitfun falqa fil-qajjenza f'Birżebbuġa waqt li kienet qed issir tfittxija l Mario Camilleri ta' 51 sena mill-Belt u ibnu Mario Camilleri Jr. ta' 21 sena. Intant nhar l-erba' ser tibda l-kompilazzjoni dwar il-qtil doppju ta' Mario Camilleri magħruf bħala l-imnieħru u ta' ibnu quddiem il-Maġistrat Antonio Micallef Trigona. L-akkużati George Gallia ta' 41 sena minn San Giuliano Jason Gallia ta' 39 sena minn Birżebbuġa qed ikunu akkużati bil-qtil doppju billi spara lil Mario Camilleri u li ta' 34 daqqa ta' sikkina lit-tifel ta' Camilleri. Qed ikunu akkużati wkoll li serqu xi affarijiet tal-vittmi li kienu fil-possess ta' arma tan-nar mingħajr liċenzja u li sparaw f'post pubbliku barra minn hekk li ħbew l-ġisma tal-imnieħru u ibnu. Intant it-tlieta li għadha l-katavru ta' Mario Camilleri l-imnieħru reġa' ttieħed fil-kamra mortwarja tal-Isptar Mater Dei. Dan sabiex fuqu issir it-tieni awtopsja wara nuqqas ta' qbil bejn l-opinjoni esperta tal-patoloġisti u tarif li għandha l-pulizija. U fil-qorti Patrick Sellers Limited ġiet meħlusa mill-akkuża miġjuba kontrija li pruvat tqarraq bidwana meta ma ddikjarax l-importazzjoni ta' 100 kaxxa brandy ma' dawk ta' iżjed minn 2000 kaxxa imbit. Wara li l-Maġistrat semet il-kawża ħassita konvinta illi dan kien żball ġenwin. Il-każ imur lura għal Diċembru tal-2011 meta fil-Port Ħieles waslet konsenja ta' xorb alkoholiku destinata għal Patrick Sellers Limited. Peress li fid-dikjarazzjoni tal-kumpanija semmit biss il-konsenja tal-inbitu l-uffiċjali ta' dwana sabu anke l-brendi u ma waqfku il-merkanzija milli tintbat lill-kumpanija. Dan il-każ spiċċa quddiem il-qorti bil-kumpanija tinsisti għar-rilaxx tal-merkanzija. Il-Maġistrat sostniet li ma jirriżultax li Patrick Sellers Limited u r-rappreżentant tagħha rridu jqarqu bidwana u ddeskrivit il-każ bħala wieħed ġenwin. Fl-istess waqt hija ordnat lill-imsemmija kumpanija biex fi żmien xahar tħallas kull ammont fiskali dovuta għall-importazzjoni tal-brendi.